Il-pulizija qed jinvestigaw carer Filippina li tellet filmat fuq Facebook waqt li tiddieħa tajjar u teddet lill-anzjana. Il-filmat ittella b'mod dirett mill-istess carer fuq Facebook u damal numru ta' sigħat online. Madankollu jirriżulta li f'xeħin dan il-filmat beda jikseb popolarità hekk kif attira l-attenzjoni ta' diversi Maltin. Dan hekk kif fil-filmat l-anzjana tinstema' titkarra pal-ikel, iżda minflok dieta il-carer bdiet tajjara u tirreferja liha bħala ħanżir. Tinstema' wkoll tgħidilha li diġà għaddietilha l-ikel u ma jistax ikun li dejjem bil-ġuħ. Hekk kif l-anzjana talbitha tiftaħ il-portieri jew tbiddlilha l-istazzjon tat-televiżjoni, il-carer irrifjutat u qaltilha biex tagħlaq ħalqa. Tajjara wkoll għax bla snien. F'ħin minnhom instema' wkoll ħoss bil-carer tbeżżagħha li dak kull ħares u li jekk ma talaqx ħalqa se jiġi għaliha. Imbagħad meta l-anzjana qaltilha li kienet qed tkun kattiva magħha, l-istess carer wissieta li se tuża lil bintha. Kien hawn li l-filmat neħħa minn fuq Facebook wara li l-carer bdiet tirċievi numru kbir ta' kummenti ta' kritika u hekk kif kienet imwissija li se jirrapportawha. Madankollu uħud minn dawk li kienu raw il-filmat laħqu żammew kopja tiegħu. Net News jinsab informat li dwar dan il-każ sar rapport lill-pulizija ta' kontra reati online li għandhom ukoll il-filmat fil-pussess tagħhom.